Kif aħna? Kif tafu? Iċ-ċirkostanzi wasluna biex kellna nagħlqu l-Esplora. L-istess ċirkostanzi li żgur li ħanilbuhom permezz ta' xjenza. U permezz ta' xjenza wkoll permezz tal-għarfien li kull wieħed waħda minna jista' jagħmel dak li għandu jagħmel biex jipproteġi lilu nnifsu u lil maħbubin tiegħu. Min-naħa tagħna, it-tim tal-Esplora ħankomplu nilqukom onnen. Nawgura li mill-aktar fis possibbli nerġgħu nibdew nintaqgħu fiċ-ċentru interattiv tagħna fil-Kalkara. Inselmilkom minn qalb.